Ir-riforma fis-settur tal-kostruzzjoni trid tagħti serħan il-moħħ lill-familji u lill-ħaddiema. Kien dan il-messaġġ ewlieni li wassal il-Prim Ministru mexxej tal-Partit Laburista Robert Abela f'attività politika fil-Workers Memorial Building fil-Belt Valletta. Dr. Abela ħabbar kif fil-jiem li ġejjin se toħroġ sejħa l-avukati u periti biex ikunu ta' referenza ċittadin li jkun affettwat minn xi żvilupp. Nista' nħabbar illum illi s-sejħa biex jinħoloq dan il-pool ta' avukati u ta' periti se tkun qiegħda ħierġa fil-ġimgħa li ġejja, sejħa biex avukati u periti jkunu jistgħu jagħtu dan is-servizz bla ħlas min-naħa taċ-ċittadin. Dan is-servizz b'xejn ċittadin tħabbar mill-Prim Ministru nnifsu f'konferenza tal-aħbarijiet f'Kastilja ftit tal-ħin wara li kienet ippubblikata l-inkjesta Sofija. Il-Prim Ministru nnota kif issa l-Gvern se jkompli jaħdem biex jogħli l-istandards fis-settur tal-kostruzzjoni anke biex issir ġustizzja mal-vittmi kollha tas-settur inkluż Jean Paul Sofija. Huwa sostna li dan se jsir permezz ta' leġiżlazzjoni aktar b'saħħitha tisih fl-entitajiet tal-Gvern u l-parteċipazzjoni tal-imsieħba kollha fis-settur biex ir-riformi ikunu effettivi. L-għana ħara ta' din ir-riforma huwa biex kulħadd iħossu sigur fil-kien ta' daru u bl-istess mod il-ħaddiema fil-qasam iħossuhom siguri. Il-mexxej Laburista innota wkoll l-aġir partiġan tal-Partit Nazzjonalista quddiem dan kollu. Iżda l-vittmi mhumiex numri u dan mhuwiex il-mument tal-partiġaniżmu politiku. Għalhekk l-obbligu tiegħi llum aktar milli noqgħod nitkellem fuq il-passat huwa dwar x'bidliet se nkunu qegħdin inġibu. Dwar it-tisjieħ fl-infurzar il-Prim Ministru tkellem favur aktar sinerġija f'dan il-qasam bejn l-entitajiet diversi filwaqt li fakkar kif fil-kostruzzjoni ma tfadal post tal-min mhux serju. Dr. Abela tkellem ukoll dwar ir-riforma li għaddejja fejn jidħol il-liċenzjar ta' temping agencies li l-prinċipju ewlieni tagħha huwa dak li jaqaf l-abbuż l-istess bħalma qed jiġri fuq sma bħat-turiżmu. Brabta mal-ħtieġa ta' ħaddiema mħarġa fil-qasam tal-kostruzzjoni mhux biss fis-sena tax-xogħol iżda anke kif ħarsu saħħithom, il-Prim Ministru għalhekk. U huwa għalhekk illi sas-sajf li ġej irrid ikollna fis-seħħ liġi ġdida li tirregola ż-żamma tas-saħħa u s-sigurtà fuq il-post tax-xogħol. Sas-sajf li ġej tidħol fis-seħħ din il-liġi l-ġdida. Dr. Abela temmi sostni li l-Gvern se jibqa' jaħdem quddiem l-isfidi biex ikomplu jintlaħqu l-aspirazzjonijiet tan-nies. Għalhekk issa mhuwiex iż-żmien li nistrieħu. Ejja ħanxamru l-kmiem, ħanibqgħu naħdmu, ħalli flimkien pon wieħed maqudin inġibu l-bidla, ħalli nsaħħu Malta tagħna.